Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nirringrazzjaw l-Alla li qegħdin miġburin flimkien għal din l-okkażjoni sabiħa, hija okkażjoni ta' ringrazzjament li intom qegħdin tagħmlu lill-Alla f'dan il-post sabiħ fil-Konkatedral ta' San Ġwan illi qed jilqa' il-komunità tal-MCAST għall-ewwel darba Quddiesa b'ringrazzjament tal-gradwazzjoni. U għalhekk jew nitolbu flimkien, nitolbuh il-mulej biex jagħtikom id-dawl u l-għajnuna tiegħu u biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddiesa jew issa narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Illejla il-Kulleġġ Malti tal-Arti, Xjenza u Teknoloġija magħruf bħala l-MCAST qed jinġabar f'dan il-Konkatedral ta' San Ġwan sabiex jagħti bidu għaċ-ċerimonji tal-gradwazzjonijiet ta' din is-sena b'Quddiesa tal-Atti l-Ħajr li ser titmexxa mill-Isqof Awżiljarju Monsinjur Ġewgalja Kurmi. Filwaqt li nsellem lil kull min hawn preżenti f'isem il-President u l-membri tal-Bord tal-Gvernaturi kif ukoll il-Prinċipal u l-Kap Eżekuttiv tal-MCAST, nistedinkom sabiex fi spiritu ta' talb u riflessjoni inroddu ħajr lill-Alla ta' kull ma għamel ma' kull min hawn preżenti sabiex numru sabiħ ta' gradwati minn 7 istituti ser jiggradwaw il-ġimgħa d-dieħla wara snin ta' impenn fil-qasam ta' taħriġ edukattiv u vokazzjonali li jażlu meta jingħaqdu mal-MCAST. Diversi membri ta' din il-komunità ser jieħdu sehem matul il-Quddiesa, kemm membri tal-amministrazzjoni ċentrali u tal-istituti, kif ukoll il-letturi, gradwanti u ġenituri. Nitolbu b'mod partikolari sabiex dawn il-gradwati ikollhom id-den u l-għaqal li jista' jkunu xhieda ta' bżulija, onesta u integrità fit-toroq li se jsegwu kemm fil-qasam tal-impjieg jew professjoni tagħhom kif ukoll jekk jissuktaw bl-istudji tagħhom f'livelli ogħla. Matul din il-Quddiesa tal-istudenti William Aġus, Chantel Camilleri u Lorna Camilleri se jaqraw it-talbiet tal-maħfra. Il-Prinċipal se jwaslilna l-ewwel silta mill-kelma ta' Alla f'din il-Quddiesa, filwaqt li Elise Gallia se taqra is-salm responsorjali. Sebastian Kuċċardi, Tatjana Kirkop, Marjo Cardona, Alison Sajt u Gabriel Borch se jwaslulna t-talbiet tal-komunità. Il-President tal-MCAST se jgħid f'isimna it-talba tal-Atti l-Ħajr wara t-qarbin. 4 rappreżentanti mill-komunità miġbura għal din il-Quddiesa se jtellgħu f'isimna l-offerti. Waqt din il-Quddiesa se nitolbu lil mulej sabiex ikompli jbierek lil dawk kollha li jgħinu lill-gradwati matul dawn is-snin, b'mod speċjali lill-ġenituri tagħhom, lil sħabhom u ħbiebhom kif ukoll l-istaff u l-letturi tal-istituti tagħhom li flimkien mal-amministrazzjoni imxew magħhom matul din it-triq li għenithom jikbru u jsiru persuni aktar maturi u mħejjija sabiex jagħmlu soċjetà aħjar. Fuq kollox illejla se nduru lejn Marija, Om Ġesu u omna l-koll sabiex tkompli turina kif nagħmlu dak li jrid minna Ġesu. Fl-aħħar nett inroddu ħajr lill-Isqof Awżiljarju Monsinjur Ġewgalja Kurmi tal-li jogħġbu jilqa' l-istedina tagħna ħalli jmexxi din l-Ewkaristija mqazza lit-tim taċ-chaplaincy tal-MCAST u lil dawk kollha li ħadmu sabiex issir din il-Quddiesa f'jiem ferm importanti għall-gradwati u għall-MCAST. Uti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw din il-Quddiesa. Talbiet tal-maħfra. Għal dawk il-mumenti mulej fejn ma kkoperajniex biżżejjed ma' min inti tajtna biex jigwidana fil-ħajja, mulej ħniena. Mulej ħniena. Għal dawk l-okkażjonijiet fejn tajjeb kien ċar qudiemna, iżda bebbisna rasna u għamilna għażla oħra. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Għal meta nsejna li inti qedtilna nħobbu lil dawk ta' madwarna u aħna nqasna mir-rispett lil xi ħadd minnhom, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
Glorja l-Alla fl-ola ta' smawiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej jibben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-missier. Inti tneħħi dnubit tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi dnubit tad-dinja il-qatt tal-btana, inti li jgħid fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-oli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fi glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Miċċa kontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex l-Apostlu Sant'Andrija li llum qed niċċelebraw il-festa tiegħu li fil-Knisja tiegħek kien predikatur u mexxej jidħol dejjem għalina quddiemek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl lil Kolossin. Intom il-mażulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu. Ilbsu mela sentimenti ta' ħniena, tieba, umiltà, ħlewwa u sabar. Stabru b'xulxin u jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor, aħfru lil xulxin. Bħalma l-mulej ħafellilkom hekk għamlu intom ukoll. U fuq kollox ilbsu l-imħabba li għal qofol tal-perfezzjoni. Ħalli s-slim ta' Kristu isaltan fi qlubkom, dak is-slim li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed. U ta' dan roddu ħajl lill-Alla. Ħalli l-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Għalmu bl-erf kollu u idbu l-xuxin b'salmi u innijiet, u bana spiritwali, u bratt il-ħajr kantaw f'qalbkom innijiet lill-Alla. Kull ma tagħmlu jew tajdu, għamlu kollox f'isem il-mulej Ġesu, u roddu ħajl lill-Alla l-missier permezz tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien mal-art kollha jasal leħenhom. Ismewwiet ixandlu l-glorja tal-Alla, Emili Deħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum liħor jagħti l-aħbar, lejl liħor iwassal it-tarif. Ngħidu flimkien mal-art kollha jasal leħenhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax, mal-art kollha jasal leħenhom. Mad-dinja kollha jixteret kliemhom. Ngħidu flimkien mal-art kollha jasal leħenhom. Alleluja. Il-mulej jgħid ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin.
Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek Mulej. Huwa jdur ma' xatt il-baħar tal-Galilija li ma' żewġ qahwa xmun jgħidulu Pietru u hu Ħindri qegħdin jixtu ġbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U qalilhom, ejjew warajja nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin u minnu fih telqu ġbiek u marru warajh. Wara li mexa minn hemm ra żewġ qahwa oħra, Ġagbu ta' Zebedew u ħuh Ġwanni. Qegħdin fid-dajsa ma' missierhom Zebedew isewwu ġbiek tagħhom u sejħilhom. Minnu fih telqu d-dajsa u lil missierhom u marru warajh. Il-kelma tal-mulejn tifħi lilek Kristu. Illum hi ġurnata speċjali fl-istorja tal-Kulleġġ Malti tal-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST bl-ewwel Quddiesa tal-gradwazzjoni fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Nifraħ magħkom ilkoll fil-okkażjoni speċjali, magħkom studenti, mal-letturi, mal-amministrazzjoni tal-MCAST, ma dawk kollha li ħadmu tul is-snin ta' studju tagħkom biex jagħtukom l-aħjar edukazzjoni u temmu b'suċċess l-istudji tagħkom. Żgur li l-koll tħossu gratitudni u fl-istess waqt is-sodisfazzjon li qed taslu fit-tmiem tal-istudju fil-qasam tagħkom. Diffikultajiet kelkom tul din il-mixja, imma l-koll intom illum qelibtuhom u b'suċċess wasaltu saw. Din il-Quddiesa nirringrazzjaw fuq kollox lill-Alla li minnu jiġina kull ġid, nirringrazzjaw tal-għajnuna tiegħu. Kif jgħid San Pawl fl-Ittra l-Kolossin li għandna kif smajna, lilu inkantaw innu tarat il-ħajr. U nagħmlu dan illum fil-festa ta' Sant'Andrija li kien wieħed mill-ewwel dixxipli ta' Ġesu u li ħa n-nies għand Ġesu biex fih isibu dak li tassew jagħti lil kull bniedem l-aqwa ġid. Intom issa tħarsu l-qudiem lejn il-karriera jew li aktar studju lejn xogħol f'setturi differenti li jkunu marbuta mal-istudji li għamiltu. U nixtieqkom tieqfu għal-mument u tirriflettu fuq dak li hemm qudiemkom biex titlu għalih bl-akbar impenn. Ħanieqed qudiemkom dawn it-tliet punti għar-riflessjoni tagħkom u nagħmilhom ukoll it-talbiet għalikom. Nitlob il-mulej li jagħtikom il-qawwa biex tgħixu il-valuri li għallimna Ġesu Kristu u li huma l-valuri li jibnu l-ħajja, bħalma huma l-valuri tal-onestà, il-verità, il-ġustizzja, is-servizz, l-imħabba, il-ħbiberija, il-ġenerożità. Dawn ma jixtrawx bil-flus, imma jiswew ħafna aktar mill-flus. Waqt li timxu il-qoddim fil-karriera tagħkom kif għandkom tirsistu li tagħmlu, f'mument jew ieħor se tiffaċċjaw deċiżjonijiet kruċjali li tridu tagħmlu. Ftakru il-flus huma għaddejja tajbin imma sidien ħażina. Għalhekk tħallux il-kilba għall-flus tmexxikom fl-għażliet tagħkom. Tafu intom kien ħarsu madwarna
li l-kultura tar-reba mifruxa. U r-reba faċli tieħu lil bniedem f'direzzjoni żbaljata u jibda jara kif se jieħu wkoll dak li mhux tiegħu. Parti sew misser fis-soċjetà llum ma jsirx minn min tarah jew taqbdu jisraq, imma minn taħt fejn ma jidirx. U għalhekk tridu tkunu konvinti mill-valuri biex tgħid m'għandix naqbad it-triq żbaljata. U ftakru ħaġa importanti li ħaġa ma ssirx ħażina il-mument li jaqbduk tagħmilha, imma ħażina wkoll meta titħaq b'ħadd ieħor isek m'għamiltix. It-tieni punt li xtaqt insemmi huwa dan. L-istudji tagħkom fis-snin li għaddejtu l-MCAST għenukom biex ikollkom għarfien, ħiliet u kompetenza fuq oqsma differenti. U dan hu tassew importanti. Imma hemm ħaġa li tot għal kull qasam li għandha turikom kif għandkom tħaddmu l-għarfien, il-ħiliet u l-kompetenza. Din hi l-kuxjenza li l-mulej qiegħed fina, kull wieħed u waħda minna, u li s-santwarju fejn aħna ninsabu waħedna quddiem Alla biex nistgħu nisimgħu il-vuċi tiegħu u niddeċiedu b'responsabbiltà. Itolbu għalhekk il-mulej biex ikollkom kuxjenza li kapaċi tagħżel it-tajjeb mill-ħażin. Dak li hu veru minn dak li hu fals. Dak li hu xieraq minn dak li hu tal-mistħija. Dak li jibni lil ħajjitkom minn dak li jħotta. Dak li jgħinek fil-mixja tal-ħajja minn dak li jdaħlek fis-sqaq. Tielet ħaġa li xtaqt insemmi hija din, nixtieq ninkoraġġikom biex tinteressaw ruħkom u tkunu attivi mhux biss fil-qasam partikolari tal-karriera tagħkom, imma wkoll fis-soċjetà Maltija u biex taħdmu għal soċjetà ġusta li tirrispetta il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Kunu protagonisti f'dan. Tibżawx tagħtu semkom b'mod responsabbli f'soċjetà li għandha bżonn nies ta' stoffa. Tħallux lil min jiskoraġġikom, jagħtalkom qalbkom u jgħidilkom li għal xejn toħolmu fil-ħajja. Kunu intom li tħabbirku biex twettqu il-bidliet li tixtiequ taraw għal soċjetà li tkun soċjetà aktar ġusta. Il-Knisja tagħtikom l-appoġġ kollu biex taqdu ir-responsabbiltajiet tagħkom kif jixraq u b'mod sħiħ. Għalhekk nitolbu llum għalikom ilkoll u nitolbu f'din il-Quddiesa wkoll biex l-MCAST ikompli jaqdi l-funzjoni tiegħu li jipprovdi edukazzjoni u taħriġ vokazzjonali u professjonali li jintlaħqu minn kulħadd dimensjoni internazzjonali u li jaqdu l-bżonnijiet tal-individwu, tas-soċjetà u tal-ekonomija. Il-mulej iberikkom u jkun magħkom dejjem fil-mixja kollha tal-ħajja.
Se nagħmlu flimkien it-talbiet tagħna lill-Alla nqumu bil-wifqa f'din il-Quddiesa ta' ringrazzjament l-Alla l-kisbiet li għamlu l-istudenti tal-kulleġġ tagħna, issa li bdejna noqorbu nħejju għall-festi tal-Milied, nitolbu lill-Alla jqawwi fina l-fidi fih biex naraw lilu fis-sinjal tal-preżenza tiegħu madwarna, kif ukoll biex narawh fil-fqir, fil-vulnerabbli u l-batut li jogħġbu jpoġġilna fi triqatna. Nitolbuk mulej għal-Papa Franġisku, għal-Arċisqof tagħna Charles, għall-Isqof Joe u għar-rajja kollha tal-Knisja tiegħek. Għatihom saħħa erf imħabba, ħalli jarfu tajjeb il-bżonnijiet tal-poplu tiegħek u jaħdmu sfiq biex isostnuh fit-triq tas-sewwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Il-preżenza tal-awtoritajiet tal-kulleġġ f'din il-Quddiesa tħeġġiġna biex nitolbu għad-don tal-erf għal dawk kollha li jeżerċitaw is-servizz tal-awtorità f'pajjiżna u madwarna. Nitolbu għalihom biex bil-grazzja tiegħek mulej jarfu jmexxu lil min hu żgħir biex jikber dejjem fil-erf, fis-saħħa u fil-qdusija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jieqaf mulej mal-Knisja tiegħek fix-xogħol tagħha fis-soċjetà tagħna biex tkompli twieżen il dawk il-maħbubin u lieda u tħeġġixna lkoll biex nafdaw fik waqt li tfakkarna li inti ġejt fostna biex issalvana. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej don tal-fidi biex nemnu li inti dejjem lest tismana, int li għandek il-qawwa li ġib bidla l-aħjar f'ħajjitna u fil-ħajja ta' dawk kollha li aħna nozzu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fl-aħħar nett nitolbuk mulej għall-istudenti li qed jiggradwaw. Għatina l-grazzja u nkunu fis-soċjetà dak li kien jixtieqna nkunu San Ġwan Bosco, ċittadini onesti u nsara tajbin biex permezz tax-xogħol u l-ħiliet tagħna flimkien nibnu soċjetà li tixraq għalina, għall-familji tagħna u għal dawk kollha li qed jiġu warajna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla missier tagħna ilqa' it-talb li qed nagħmlulek illum u imlina bil-grazzja tiegħek sabiex nitħeġġu għal dak kollu li hu tajjeb u nibnu fuq il-kisbiet tagħna. Dan il-mod miegħek u ma' dawk ta' madwarna inkomplu nibnu din is-soċjetà fuq l-ogħla valuri nsara. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Għall-gradwati
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerti tagħna fil-festa tal-Apostlu Sant'Andrija u għamel li bihom inkunu noġbuk u nitqawwew fil-ħajja tal-grazzja. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddies, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Inti rajta dejjem ma tħallix waħed għall-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu ireġuha dawk stess li int qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Quddies, Quddies, Quddies. Li għandna tal-eżerċiti tismawit l-ard il-glorja tiegħek. Osanna f'dola tismawit. Birek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna f'dola tismawit. Quddies tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem quddiem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħebati għall-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku
mal-Arċisqof tal-Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakkar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin ftakkar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Il-kien mal-versi mqazzhom mala Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, ma' Sant'Andrija, mal-Apostlu qaddisin kollha li għexu fil-biberija tiegħek sal-bidu tad-dinja. Għamil magħhom infaħru bis-sebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, li rrid li nitolbu bħala ulied tal-istess missier tagħna, nkantaw flimkien. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Is-sagrament tiegħek li rċevejna mulej jimliena bil-qawwa biex fuq l-eżempju tal-Apostlu Sant'Andrija inġorru fina l-mewt ta' Kristu ħalli jistħoqilna ngħixu miegħu fi glorja u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Grazzi mulej Ġesu, tal-li lejla ġbartna fl-imkien permezz ta' din l-Ewkaristija. Li kell li jmaldina ruħna u jaqadna miegħek u bejnietna fl-imkien mal-oħrajn. Nrodulek ħajr għall-preżenza tiegħek fostna u fina, fil-waqt li narfu l-kobor u l-imħabba tiegħek fil-kelma u tqarbina li rċevejna. Grazzi ta' dawn il-gradwati u tal-komunità tal-MCAST li nġbarna fl-imkien sabiex nuruk imħabbitna. Fil-waqt li se nfittxu li nwettqu r-rieda tiegħek f'ħajjitna. Ejna nġorru magħna u nxerdu dak il-ferħ sabiex nkunu dejjem strumenti tal-paċi tiegħek matul ħajjitna kollha. Amen. Eċċellenza nixtieq ngħid kemmtejn. Fisem il-Bord tal-Gvernaturi, il-Prinċipal, il-kollegi, l-allima u l-istudenti tal-MCAST. Nixtieq mill-qalb nirringrazzjawk tal-li jogħġbok ta' tsinna dil Quddiesa ferm sabiħa. Huwa mument storiku, huwa mument ferm sabiħ. U bħala ringrazzjament nixtieq ntuk xi ħaġa bħala tifkira. Illum hija tagħti bidu ta' ċelebrazzjonijiet sbieħ ta' gradwazzjoni u naħseb kien mument sabiħ u nixtieq nirringrazzja l-kollegi tiegħi li ftaħniha Quddiesa ferm sabiħa. Grazzi. Grazzi ħafna u nibqa' noss anke din iċ-ċelebrazzjoni speċjali tal-lum. Anke nibqa' nuża din tifkira tagħkom ukoll meta kolli ħafna firem x'nagħmel. Ningrazzjakom ħafna u inħeġġixkom ukoll biex tkomplu dak li bdejtu llum b'mod hekk sabiħ tkomplu wkoll fis-snin li ġejjin. U nawguralkom ħafna wkoll għal-ħajja kollha tagħkom u speċjalment ukoll biex tibnu komunità sabiħa fl-MCAST il-ċaplaincy żgur illi tagħti kontribut sabiħ ħafna għal dan u nixtieq li tkomplu tibnu propju din komunità sabiħa dal-kontribut li tagħtu hekk importanti fil-soċjetà Maltija llum f'pajjiżna llum. Grazzi ħafna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbierek isem il-mulej nissa u għaddejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu.